Luke John Milton ta' 25 sena mir-Rabat ingħata l-ħelsi mill-arrest wara ġie akkużat bi-ħtif ta' Carlos Kembri nhar il-21 ta' Jannar li għadda. Quddiem il-Maġistrat tal-Asta Charlemagne Galea, Milton ġie akkużat bi-ħtif ta' persuna, arrest illegali u serq. Sa issa, brabta ma' dan il-każ tresqu l-qorti 5 persuni oħra: Christian Borch ta' 28 sena, Tolman John ta' 27 sena, Tyson Gregg ta' 26 sena u Bertin Azzopardi u Jeremy Borch li t-tnejn għandhom 20 sena. Fuq il-pedana tax-xhieda der l-ispettur Rodri Cattard fejn xedt li ftit sigħat qabel ma kellu jiġi akkużat, Milton talab biex jittieħed l-isptar. Huwa ddaħħal l-isptar u dam rikoverat għal diversi jiem. L-ispettur xedt ukoll li l-lit li kien se jiġi akkużat kienet saret tfittxija fir-residenza tiegħu għall oġġetti teknoloġiċi li ma tfittxija kienet fin-negattiv. L-ispettur qal li waqt din it-tfittxija l-akkużat ikkopera mal-pulizija. L-avukat tal-akkużat ikkontestaw il-validità tal-arrest billi sostnew li l-pulizija ma kienx ħarġet mandat ieħor ta' arrest kontra Milton. Min-naħa tagħha il-prosekuzzjoni spjegat li meta ġew arrestati il-5 suspettati l-oħra ukoll ġiet ikkontestata il-validità tal-arrest li ma talba ma ġietx milquha mill-qorti. Il-prosekuzzjoni qalet li matul dawn il-ġimgħat li Milton kien l-isptar komplet l-investigazzjoni tagħha. Dwar il-kontestazzjoni tal-validità tal-arrest mid-difiża, il-prosekuzzjoni spjegat li l-policebail qatt ma ġiet irtirata. Il-prosekuzzjoni saħqet li għalhekk ma kienx hemm għalfejn jintalab it-tieni mandat ta' arrest. Spjegat li kollox mexa id fit mal-liġi. Wara li semet is-sottomissjonijiet kollha, il-qorti validat l-arrest tal-akkużat. Hekk kif Milton ingħata l-ħelsi mill-arrest, il-qorti ħarġet ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-allegat vittma.